Wasal fit-tmiem x-xogħol ta' riġenerazzjoni f'Witajn Raħana f'Burmarrat, fejn Project Green wetqet xogħol estensiv sabiex tikkumbatti l-arar u jitjieb l-aċċess sigur għall-bdiewa u l-viżitaturi f'dan il-wied. Waqt żjara fuq il-post mill-Ministru għall-Ambjent Mirjam Dalli, ġie spjegat li wara li l-wied tnaddaf minn madwar 3 tunnellati ta' skart, imlew mill-ġdid il-ħitan tas-sejjieħ u ġew installati gradi u l-quħ tal-injam. Dan sar bilan li titnaqqas l-erużjoni tal-ħamrija u jitjieb l-aċċess għall-bdiewa. F'din ir-reġenerazzjoni saret ħawil ta' siġar u arbuxelli li ammontaw għal 1400. Joseph Borda, Senior Project Manager ta' Project Green, iddeskriva x-xogħol bħala wieħed li se jtejjeb l-ambjent lokali. Dan kollu sar biex post ieħor addizzjonali fej wieħed jista' jiġi mal-familja u jiġi jżuru plus anki għal min qed juża l-post bħala bdiewa wkoll għamilnilhom ukoll it-toroq kemm jista' jkun aċċessibbli għax hawnhekk ma kinux aċċessibbli. Il-Ministru Mirjam Dalli qalet li dan il-proġett huwa mudell ta' kif is-sostenibilità, l-agrikoltura u r-rikreazzjoni jistgħu jimxu jitfit.